Sal-Milkom, jien Lorjana Brinkat, natikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-network ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa ser naraw il-programmi li n-network tagħna ser ikun qed joffrilkom bejn id-29 ta' Settembru u l-5 ta' Ottubru li ġej. Iżjed tard il-lejla, għal ħabta ta' 8 toħroġ ir-reazzjoni ta' Karl Parnis għall-logħba bejn Genoa u Roma li kellna l-bieraħ fil-għaxija mis-Serie A Taljana. Għada s-sitt, għal ħabta tal-11, ikonna l-ewwel programm mis-sensiela Mixzon għal din il-ġimgħa. Matulu l-ewwel nisimgħu xandira rekordjata tal-kummenti ta' Jean Fennec għall-logħba Manchester United vs Crystal Palace mill-Premier League Ingliża. Qabel ma mbagħad jidħol l-editur Antonello Abela li f'xandira diretta jirreaġixxi għall-logħba Salernitana vs Inter li tkun għadha kemm intemmet ftit tal-ħin qabel. Il-ħadd nibdew xahar ġdid, ix-xahar ta' Ottubru. Fit 8:30 filgħaxija Kurt Schembri, Mark Schembri u Joseph Magri jidħlu magħkom għal programm ieħor mis-sensiela Mixzone. Huma ser ikunu qed jikkummentaw rispettivament il-logħbiet Bournemouth kontra Arsenal, Atalanta kontra Juventus u Milan kontra Lazio. L-għada 2 ta' Ottubru fl-istess ħin, Mixzone ser jagħti ħarsa lejn il-logħbiet Roma vs Frosinone mis-Serja Taljana flimkien ma' Karl Parnis u Tottenham Hotspur vs Liverpool FC mill-Premier League Ingliża flimkien ma' Kopajt Chris. It-tlieta, 3 ta' Ottubru fil-11 ta' filgħaxija, l-editur Antonello Abera jingħaqad magħkom xandira diretta ftit momenti wara l-logħba ta' Champions League bejn Inter u Benfica biex jikkummenta dak kollu li ser inkunu rajna f'dak il-konfront. Il-ħamis 5 ta' Ottubru fit-tlieta joħroġ il-video t-introduzzjoni għal Grand Prix tal-qatar tal-Formula 1 li ser ikollna fit-trakka tal-Ozzail. Dan il-video joħroġ bħas-soltu in kollaborazzjoni ma' Velocity eSports Racing. Filgħaxija fit 8:30 kollna programm ieħor mis-sensiela Mixzone li fih ser nagħtu ħarsa lejn tliet logħbiet oħra mill-UEFA Champions League. Dawn huma Lens kontra Arsenal ma' Kurt Schembri, Manchester United kontra Galatasaray Saraj ma' Jean Fennec u Borussia Dortmund kontra Milan flimkien ma' Joseph Magri. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk se jsibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela, jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm u nselmilkom.